Fl-4 ta' Ottubru li ġej, il-Maltija Tiffany Pisani tieħu sehem fil-finali tal-prestiġjuż Britain's Next Top Model. Ftit sigħat qabel telqet minn pajjiżna il-mudella tkellmet ma' One News. Spjegatilna kif minn mindu kienet żgħira hija waħda Joanna kienu joħolmu li xi darba jsiru top models. Il-ħolma ta' Tiffany llum hija aktar tanġibbli għaliex qiegħda mal-aħħar tlieta f'dan ix-show televiżiv. Qed nipprepara l-kollox biex nitlagħda filgħodu u qiegħda eċċitata ħafna biex immur u fl-istess ħin irid niġri mmur hemmhekk u nagħmel kollox nistgħu nurihom li vera tallimt fuq il-programm u nixtieq nkompli f'dan ix-xogħol. Tiffany hija l-iżgħar kontestanta ta' Britain's Next Top Model. Fuq blogs tal-internet Tiffany qed tiġi kritikata għax ma tużax sew il-Malti. Iżda mistif, hekk kif issejħilha Elle Macpherson, ma taqbilx. Jiena ommi Ingliża u missieri Malti u d-dar kellimt bl-Ingliż imma jiena twilit hawnhekk u għext hawnhekk, jiġifieri iktar nħossni Maltija, imma xorta għandi l-Ingliż ġo fija. Din l-esperjenza komplet tikkonvinċi lil Tiffany li l-karriera tagħha għandha tkun ta' mudella. Intant il-biraħ sar magħruf li l-votazzjoni se ssir mill-pubbliku u nies mill-Ingilterra biss jistgħu jivvotaw. L-ewwel darba fl-istorja ta' dan ix-show televiżiv. Dan jista' jkun ta' żvantaġġ għal Tiffany Pisani minħabba li hi l-unika waħda li ma toqgħodx l-Ingilterra. Raba u ħbieb Maltin li jgħixu l-Ingilterra jistgħu jivvutawla fuq in-numru 09 011 32 42 03.